ġejt qudiemek nitlob qalbi kollha tama fik f'dan il-jum tant sabiħ imħabti rrid nagħtik. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tu. Dominus tecum, benedicta tu. Bl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Inqimu lil Marija llum fil-festa tagħha tad-Duluri, festa tant għażiża għalina l-Maltin. Meta inħarsu lejn Marija naraw l-Om ta' Ġieżu imma wkoll l-Om tagħna, omna li takkumpanjana fil-mixja ta' ħajjitna u speċjalment dejjem jamana fil-mumenti tal-akbar tbatija. U għalhekk nagħmluha din it-talba speċjali aħna lkoll biex tkun omna u tmexxina tassew fit-triq tajba fil-mumenti diffiċli tal-ħajja tagħna biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-Quddiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Nisqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena nibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u bil-ħallejt mirjieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob bil-imqazza Marija dejjem Verġni lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex jitolbu għalija lil mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnub li fih waqajna ta' bnedmin dajfa li aħna. Bibnik Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostlu lir-Rumani. Ħuti, jekk Alla umana, min jista' jkun kontra tagħna? U li ħaqqas lill-Ibnu stess ma ħafirha, imma taħa lina l-koll. Kif ma jagħtinix ukoll kollox miegħu? Min se jakkuża l-mażulin ta' Alla? Alla stess u dak li jiġġustifikhom. Min se jikkundannhom? Kristu Ġesu li miet jew aħjar qam mill-imwiet jinsab fuq il-lemin ta' Alla u li jidħol għalina. Min se jinfridna mill-imħabba ta' Kristu? It-taħbit, id-dwejjaq, il-persekuzzjoni, il-ġuħ, l-era, it-tiġrib, ix-xabla, palma hu miktub. Minħabba fik, il-jum kollu jikkundannawna għal-mewt, jodduna bħala naċ għal-qatla. Imma f'dan kollu, aħna aktar minn rebbieħa bis-saħħa ta' dak li ħabna. Għax jiena żgur li l-mewt u l-ħajja, l-anġli u l-qawwiet, l-żmien ta' issa u l-ta' li ġej, l-setat, l-għoli u lanqas il-font, u ebda ħliqa oħra ma jistgħu qatt jifirduna mill-imħabba ta' Alla għalina li deret fi Kristu Ġesu Sidna. Il-kelma tal-mulej. Sam responsorjali. Ngħidu flimkien, fil-hemm tiegħi il-mulej sejjaħt. Inħobbok mulej qawwa tiegħi, mulej blata tiegħi, fortizza u ħellies tiegħi. Alla tiegħi, sur tal-ken tiegħi u tarka tiegħi, qawwa ta' salvazzjoni tiegħi u ken tiegħi. Ngħidu flimkien, fil-hemm tiegħi il-mulej sejjaħt. Imwieċ tal-mewt ħakmuni, widien tal-biża' wewruni.
Ħbulla tal-imwieġ dawruni, xbik tal-mewt inqaleb fuqi. Ngħidu flimkien. Fil-hemm tiegħi il-mulej sejjaħt. Fil-hemm tiegħi il-mulej sejjaħt. Tlabt l-għajnuna l-Alla tiegħi u sema leħni mit-tempju tiegħu. F'idnejh waslet il-għajta tiegħi. Flimkien. Fil-hemm tiegħi il-mulej sejjaħt. Glorja u tifħili le Kristu. Gloria u tifħil, gloria u tifħil, gloria u tifħil, lile Kristu. Il-Verġin imqazza Marija, Sultana tas-sema u sitt id-dinja. Kienet wieqfa imbikkija ħdejn is-salib ta' Sidna Ġieżu. Gloria u tifħil, gloria u tifħil, gloria u tifħil, lile Kristu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Kien hemm wieqfa ħdejn is-salib ta' Ġiesu ommu, oħt ommu, Marija ta' Kleofa u Marija ta' Magdala. Mela kif Ġiesu lemaħ lill-ommu u lid-dixxiplu li kien iħobb wieqaf ħdejja qal lill-ommu: Mara, hemm ibnek. Imbagħad qal lid-dixxiplu: hemm hi ommok. U minn dak il-ħin id-dixxiplu ħad għandu. Il-kelma tal-mulej. Kien hemm wieqfa ħdejn is-salib ommu. Dak li naqraw f'San Ġwan l-Evanġelista jgħidilna fil-qosor ħafna Marija taħt is-salib kien hemm wieqfa. Ma jgħidx San Ġwan x'kienet qed tħoss dak il-ħin. Ma jgħidx u jispjega id-dulur tagħha, imma jgħid li kienet wieqfa ħdejn is-salib, taħt is-salib taqsam it-tbatija ma' bina Ġiesu. Tolqotna din is-sentenza ta' San Ġwan li kienet wieqfa. Il-għaliex Marija, jekk aħna ninnutaw ftit fl-Evanġelju, naraw li wara it-twelid u t-tfulija ta' Ġiesu, imbagħad ftit li xejn tissemma xi darba jew tnejn fl-Evanġelju tul il-Ministeru ta' Ġiesu, tul il-ħajja tiegħu, issa mbagħad ħallietu f'libertà sħiħa biex hu jaqdi il-missjoni tiegħu bla qatt ma tindaħal u bla qatt ma tidher. Laqas fil-momenti ta' glorja, laqas fil-momenti ta' ferħ ma tissemma Marija. Per eżempju, meta Ġiesu kien fuq it-Tabor u kellu dik id-dera flimkien ma' 3 mid-dixxipli tiegħu, Marija ma kienitx hemm. Fid-daħla tiegħu trionfali f'Ġerusalemm, Marija ma tissemmix. Imma mbagħad fejn kienet? Kienet fejn is-salib, kienet miegħu fil-passjoni, fil-mewt, kienet miegħu fid-tbatija, b'qalb tagħhom. U meta kienet miegħu hemmhekk, Ġiesu fl-aħħar mumenti tal-ħajja tiegħu imbagħad jagħti
l-ommu il-Ġwanni biex tkun omna u l-umanità. Ġesu li dejjem f'ħajtu kontinwament jagħti l-ikbar rigal u mbagħad dak il-ħin ommu biex tkun omna. U aħna il-Maltin isna waqafna b'mod speċjali dak il-mument Marija addolorata taħt is-salib, Marija bħal omna u isna bqajna dejjem b'din ir-rabta speċjali ma' Marija bħal omna, Marija taħt is-salib, Marija addolorata. Il-mument li għażel Ġesu u l-mument li snaħna anki flimkien bħala poplu għażilna biex nżommu bħala ġbija speċjali ta' Marija bħal omna. Għalhekk li Marija takkumpanjana fil-mixja ta' ħajjitna u speċjalment fil-mumenti ta' tbatija. Illum qed ngħixu propju din il-festa f'ċirkustanzi partikolari ħafna. Bħallum is-soltu f'kull raħal u belt ta' Malta in-nies kollha jimxu, ħafna min-nies jimxu wara Marija. Illum mhux possibbli dan. Illum huwa possibbli li minn djarna aħna ikollna din ir-rabta ma' Marija u għalhekk illum li nkunu biħġarna minn djarna. Hemmhekk fil-skiet ta' djarna nistgħu ikollna din ir-rabta sħiħa ma' Marija u nitolbuha mod speċjali f'dawn iż-żminijiet diffiċli li għaddejjin minnhom. Inqegħdu quddiem Marija llum dawk kollha li għaddejjin minn tbatija. Dawk in-nies li huma morda u l-familjari tagħhom. Dawk illi tilfu l xi ħadd ta' għażiż speċjalment f'dawn il-ġranet u ma kellhomx l-opportunità li jagħtuh jew jagħtuha tislima kif jixtiequ. Inqegħdu lil dawk li jħossuhom b'xi mod abbandonati jew iżolati jew maqtuwejn mill-familjari tagħhom minħabba ċirkustanzi. Inqegħdu lil dawk li għaddejjin minn tbatija minħabba inċertezza, l-inċertezza tal-futur, tal-ġimgħat li ġejjin, tant ommijiet illi inkwetati, preokkupati fuq it-tfal tagħhom kellhom pjanijiet għalihom li sfaxxaw jew li sfrattaw. Tant nies li jistgħu jkunu f'riskju ta' faqar, jew riskju li tilfu x-xogħol, jew riskju wkoll illi b'xi mod jew ieħor jispiċċaw mingħajr l-affarijiet essenzjali tal-ħajja. Inqegħduhom dawn quddiem Marija li dejjem tifhem id-tbatija tagħna u tgħinna biex nimxu quddiem f'ħajjitna. Inqegħdu qudiemha wkoll il-Marija dawk li qegħdin bħalissa bħala jieqfu man-nies fit-tbatija. Marija illi dejjem hija eżempju kbir tal-protezzjoni tal-ħajja, ili proteġġiet il-ħajja sa minn l-ewwel mument ta' tnissil tagħha l-ħajja ta' Ġesu u kellha mbagħad id-dulur li tara din il-ħajja tintemm dak il-mod hekk ikraħ fuq is-salib. Marija takkumpanja lil dawk kollha li bħalissa qegħdin jaħdmu għall protezzjoni u l-ħarsien tal-ħajja tan-nies. It-tobba, l-infermiera, daw kollha li jaħdmu fil-qasam tas-saħħa u wkoll min qed jagħti sehemu f'servizz essenzjali fis-soċjetà propju biex iħarsu is-saħħa u l-ħajja tan-nies. Marija illi qiegħda hemmhekk wieqfa ħdejn is-salib tkompli tkun ta' ispirazzjoni għal tant nies illum illi qegħdin jgħinu lil dawk li huma fi bżonn. Ħafna drabi ħafna skiet fil-kwiet
ma b'solidarjetà ifittxu kif ikunu tajnuna għal dawk li huma waħedhom, għal dawk li għandhom bżonn anki ikel, għal dawk li għandhom bżonn l-għajnuna anki ta' sapport, ta' appoġġ, ta' konsolazzjoni. Marija hija l-isbaħ eżempju ta' dan u żgur li takkumpanja lil dawk li bħalissa qegħdin jaħdmu bisħieħ f'dawn iċ-ċirkustanzi hekk diffiċli ta' żminijietna. Nitolbu lil Marija llum tkompli tkun għalina għajn ta' tama. Marija taħt is-salib hija sinjal kbir ta' tama għalina u sinjal illi dik hija r-rebħa anki għal-mument ma tidirx, għal-mument jidher kollox qed jispiċċa fix-xejn, imma Marija hemmhekk hija eżempju għalina ta' kif temmen, ta' kif tittama, ta' kif tħobb b'mod sħiħ u kif dawn huma li jagħtu ir-rebħa fil-ħajja. Nitolbu għalhekk illum f'din il-festa każiża lina Marija taħt is-salib, Marija Dolorata, nitolbuha biex tuħsibna tħarisna fir-ruħu l-ġisem lilna l-koll il-familji tagħna u nitolbuha biex issaħħaħ fina dan l-ispirtu qawwi li kellha jieqaf ħdejn is-salib u speċjalment il-fidi, it-tama u l-imħabba li tant jispikkaw fiha u li huma fil-fatt dawk li jagħtu tassew ir-rebħa fil-ħajja tagħna. Ew issa nresqu it-talbit tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina, kumu lej mal-Knisja tiegħek, ejna biex tkompli ix-xandar l-aħbar it-tajba tiegħek lill-bnedmin kollha nitolbu. Nitolbuk għal Papa Franġisku, għall-Arċisqof tagħna Charles, għall-Isqof Mario, għall-mexxejja kollha tal-Knisja tiegħek biex ikomplu bħal Marija ikunu għajn ta' tama għall-bnedmin kollha nitolbu. Nitolbuk għal morda kollha, għal dawk kollha li għaddejjin minn xi tbatija. Nitolbuk ukoll għal dawk li qed jieqfu magħhom u jgħinuhom u jagħtuhom is-servizz meħtieġ f'dan iż-żmien, kompli jkun ta' għajnuna għalihom nitolbu. Nitolbuk għal dawk li ħossuhom abbandonati u iżolati biex isibu l-appoġġ u s-sapport ta' min bħal Marija jieqaf magħhom nitolbu. Nitolbuk biex aħna dejjem nożżu l-ħajja mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Nitolbuk għal dawk kollha li għaddew għal ħajja ta' dejjem, speċjalment f'dawn il-ġranet, biex inta tihom il-mistrieħ ta' dejjem u l-faraġġ lil familjari tagħhom nitolbu. Mulej Alla tagħna il-qattalb li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem f'imħabtek bi Kristu Sidna. Sibitna ndawru lejn l-artar u naraw is-sagrifiċċju tas-salib
f'dal-mument offruta lina l-koll biex fuqek tieħu t-toqol ta' kuljum mulej fidejk jinnati ħajt lilek mulej fidejk ma dal-ħobs u l-imbit mulej fidejk hawn ir-rida tiegħi fuq dan l-artal hawn jien mulej hawn jien. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Atina u Alla-ħanin li jkun dejjem jisħoq inna naqdu kif jixraq fl-artali tiegħek biex bis-sem li nieħdu minnhom naqilgħu is-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Quddies. Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Għax bil-passjoni ta' ibnek li salvatna il-bledmin kollha rfu jħossu li għandhom jistqarru l-kobor tiegħek. Meta bil-qawwa tal-aġeb tas-salib sarħaq mid-dinja u feġġet is-seta ta' Kristu msallab. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġel qaddisin kollha tiegħek infaħruk u fferħ kbir intennulek. Quddies, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ogħla ta' smawit. Imbierek min ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ogħla ta' smawit. Quddies tas-sewint mulej inti lajn ta' kull Quddiesija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien sejnata biex minn rajħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u kullu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' tnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Salvana int o salvaturu tad-dinja għax bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna u nagħmlu dan f'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħbok tilqana u qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Mario miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha.
Ftakar ukoll futna li raqtu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom qudiemek fid-dawl tas-seħħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirid tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqaddsa u Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Jew flimkien nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħaluliet tal-istess missier tagħna, missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru minn ħati għalina u la daħannix fi tiġrib iżda ħlissna mid-deni. Eħlissna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu bin Alla ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja. B'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni miħtijiet ikollha minn kull ħażen. Żommni dejjem fidili l-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Natu il-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi n-nubit tad-dinja ħemna għalina. Ħaruf talla li tneħħi n-nubit tad-dinja ħemna għalina. Ħaruf talla li tneħħi n-nubit tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Fejn l-imħabba tkun u laqta, fejn l-imħabba tkun Alla hemm jinsab. Fejn l-imħabba tkun u laqda, fejn l-imħabba tkun Alla hemm jinsab.
Nitolbu. Mulej jissem li ħadna f'dan is-sagrifiċċju ma jaqaf ħadd li ħarisna u jbedna dejjem minn kull ħsara bi Kristu Sidna. Sa flimkien se ngħidu it-talba ta' Rożarju, nofru din it-talba mod speċjali biex Omna Marija tidħol għalina u tħarisna fir-ruħu l-ġisem, speċjalment nitolbuha f'din il-festa għażiża għaliha tal-Marija Addolorata. Slima Maria, slima lik, o Maria, bil-grazja mimlija il-mulemija. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak, il-frott tal-ġuftijak Ġieżu. Imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijak Ġieżu. Slima Maria, Alla tana isma talbtana ejna u afmana, glorja lil-Missier u lil-Liben u lill-Ispirtu Santu. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma talbtana, dak li twilet għalina li tikun bnidem bħalna, u Ġiesu għafrinna tubietna, ħarisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erweħ kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misterju ta' tbatija, meta Sidna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani were għaraq tad-demm. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġiesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġiesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġiesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġiesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġiesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġiesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġiesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen.
Slima lik Marija, bi grazzi mimlija l-mulejmija, kibirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija l-mulejmija, kibirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija l-mulejmija, kibirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien bil-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma tal-btana dak li twiet għalina li tikun bnidem bħanna. U Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna minna tal-infern u l-ġenna l-erwih kolla u id-dawk li liktar jeħtieġu u ħnina tijak. Nikonsidraw fit-tieni misterju ta' tbatija, meta sina Ġesu Kristu rabtuh mal-kolonna u flagellawh. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema kida fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum aħfrinna dubietna bħalma naħfru minn uħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imberkinti fost in-nisa, imbijek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imberkinti fost in-nisa, imbijek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Quddiesa Marija Alla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imberkinti fost in-nisa, imbijek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imberka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imberkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma' tal-btana dak li twilet għalina li tikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna minna tal-infern u l-ġenna l-erwih kollha u id-dawk li liktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misterju ta' tbatija, meta Sidna Ġesu Kristu inkurunawh bix-xewk. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna rnubietna bħalma naħfru minn ħati għalina u daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin,
tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien bil-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna għalik jisma tal-btana dak li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubitna ħarisna min-nar tal-infern u ġenna l-erbħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu u ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba' misterju ta' tbatija. Meta Sina Ġesu Kristu għabbeħ bis-salib mingħand Pilatus għall-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi salbnatek, ikun li twitin kif is-sema għida fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dobietna bħalma naħfru lil menuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Quddiesa Marija Omm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Quddiesa Marija Omm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Quddiesa Marija Omm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Quddiesa Marija Omm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Quddiesa Marija Omm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Quddiesa Marija Omm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Quddiesa Marija Omm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Quddiesa Marija Omm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu.
Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma' talb tagħna dak li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna minna tal-infern u ġenna l-erbħ kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misterju ta' tbatija meta l-Sina Ġesu Kristu salbuh u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobsna kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma' talb tagħna dak li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna minna tal-infern u ġenna l-erbħ kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li tefa, lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wied ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwallejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina, urina wara dan at-turufnament li Ġesu frott imbirek ta' ġuf tiegħek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-femma tal-Papa, missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobsna kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Dawl ta' dejjem jidililhom. jistrieħu fil-paċi. Amen.
mulej ħniena, mulej ħniena, Kristu ħniena, Kristu ħnina, mulej ħniena, mulej ħnina, Kristus magħna, Kristu smana, Kristu l-qattal btagħna, Kristu l-qattal tagħna, Misier Eternalla, fenna għalina, Iben Alla li fdejt id-dinja, fenna għalina, Spiritu Qaddis ta' Alla, fenna għalina, Trinità Qaddisa Alla wieħed, fenna għalina, Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina, Qaddisa xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, ta' Kristu, itlob għalina, mill-Knisja, itlob għalina, tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, li żjed safja, itlob għalina, li żjed nadifa, itlob għalina, muxebba, itlob għalina, bla teba, itlob għalina, li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, tal-aġeb, itlob għalina, tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, ta' min ħalaqna, itlob għalina, ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok aqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok nina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera ta' qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħtana, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' lavorju, itlob għalina, dar ta' deb, itlob għalina, arka ta' rabta ġdida, itlob għalina, bib ta' sema, itlob għalina, kewba ta' filodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midimbin, itlob għalina, faraġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla minn l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rożarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, inna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, inna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, għalina, itlob għalina qaddisa u Malla, wifqa taħt is-salib, ħarsita imbikkija fuq bina kollu dmija imsalla qed imut. Nitolbu o Alla f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna it-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu,
Imbirek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Artal. Imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu. Imbirka l-kbira Malla Marija Santissima. Imbirka l-imqazza u Immakulata Kunċizzjoni tagħha. Imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Imbirek San Giuseppe Parus kas-sismu tagħha. Imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu. Taħt is-salib ħarsita imbikkija fuq bina kollu dmija imsallab qed imut. Taħt is-salib Marija f'agonija titniet bit-batija titbekka fuq Ġesu. Jien mhux lilu iżjed nikbi iżda lilkom id-imbin għaliex intom u lidkom tant min Alla imbedin. Iva nikbix jien narakom li l-ibni ma tridux tiqpaw il-bot